Il-Gvern qed jisma' u jieħu nota tas-suġġerimenti mill-kunsilli lokali biex dawn ikunu segwiti. Fl-istess waqt il-Gvern qed jaħdem biex il-kunsilli ikollhom aċċess għal iktar fondi u jkollhom iktar saħħa f'deċiżjonijiet li jittrattaw il-lokalità tagħhom. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt laqgħa tal-Kabinett li saret fis-sala parrokjali ta' Ħażebbuġ. Dan meta l-darba oħra l-Kabinett ħareġ minn Kastilja u fil-laqgħa ta' tnejn filgħodu attendew sindki u rappreżentanti minn numru ta' lokalitajiet li jagħmlu parti mir-reġjun tan-nofsinhar. Hawn dawn ir-rappreżentanti waslu suġġerimenti u kritika lill-Gvern. Fost is-suġġerimenti mpoġġija quddiem il-Kabinett hemm il-ħtieġa ta' għajnuna ikbar fl-infrastruttura, partikolarment fit-toroq. Issemmew ukoll il-finanzi tal-kunsilli b'suġġerimenti għal dħul minn stands tal-monti u negozji oħra, żieda fi dħul minn gabbani fil-festi, dħul lura ta' taxxi mħallsa mill-kunsilli u li l-budget tal-kunsill ikun fiss għal 3 jew 4 snin minflok kull sena biex ikun hemm iktar pjanar fit-tul. Kien hemm min talab għal bżonn iktar infurzar mill-pulizija, għajnuna mill-Gvern għal proġetti bħal daycare centers, bini ta' komplessi sportivi, parkeġġi u bus shelters. Ma naqsitx referenza għal gwardjani lokali u l-bidliet li hemm bżonn f'dan is-settur. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru nnota kif il-bżonn ta' infrastruttura aħjar hija tema rikorrenti f'diversi lokalitajiet. Żied jgħid li l-flus li se jkunu frankati permezz tal-konsolidazzjoni tal-elezzjonijiet lokali se jmorru f'fond li l-kunsilli lokali jkunu jistgħu jużaw għal proġetti tagħhom. Innota kif hemm każi fejn il-Gvern jista' jiddevolvi iktar poteri lill-Kunsill f'affarijiet li jolqtu lill-lokalitajiet li jirrappreżentaw. Fost dawn semma riforma fil-MEPA fejn hu suġġerit li f'każi ta' proġetti maġġuri il-Kunsill Lokali involut jingħata vot fil-bord tal-MEPA sabiex il-Kunsill ikun dejjem preżenti f'deċiżjonijiet importanti li jaffettwaw il-lokalità. Saħaq ukoll li dak li ntqal f'din il-laqgħa ittieħed nota tiegħu sabiex l-entitajiet relevanti jistudjaw is-sitwazzjonijiet imsemmija u fejn meħtieġ u possibbli tittieħed azzjoni.